Il-ħin mhux dejjem jippermetti, però nħu gost wisq meta jkollna naqra l-possibilità illi nagħtu widen u naraw ftit kemm għandna talent ġewwa pajjiżna. Ikolli nammetti li dan saraq li naqra qalbi għax għadu żgħir gustus ħanlaqakom miegħu Aiden Drakard. Insellmulek Drakard għax naf li inti tmur bl-isem tal-personalità tiegħek bħala Drakard, u vera aktar milli Aiden. Ekku. U dak huwa l-kunjom tiegħek propja? Kull jum, ejja. U ngħidlek il-verità, propja jisimni Aiden. Kulħadd jgħid li Aiden. U għad aħjar nħallu bħala Drakard. Anka jina sulek ħażin, ġifieri. Ikkorreġejtni bil-pulit, Aiden, mela aħjar. Inti għandek 17 sena, vera? Ekku. U kemm ilek tkanta? Dej anka wiċċek żgħar tiggustak. Minn du kelli fuq. Mamma mia, minn dejjem xtaqta dil-ħaġa, ġifieri. Minn dejjem. Ħallaraw il-video ta' kanzunetta illi ħatqanqal ħafna memorji lit-telespettaturi tagħna. Għaliex għażilt lila? Minn du kont żgħir il-mużika Maltija dejjem kienet għal qalbi. U ġunju li għadda bażikament id-dejna li nsibu kanzunetta tisret ikonika Maltija, u nagħtuha verżjoni differenti. U naħseb li you did a great job, kif jgħidu l-Ingliżi, ejja narawha flimkien. Fil-pjazza tar-Raltana ta' kull filgħaxija jiltaqgħu tliet riġel twajba imdaħla fi żmien. Jintefgħu fuq l-aħħar tarġa tat-tsuntir tal-Knisja. U hemm iqattaw il-lejla jimxu l-xulxin. Giuseppe jgħidilhom l-istorja ta' meta kien baħri. Ta' kemm il-darba l-vapur li kien fuq kien se jsib il-qir. Nirringrazzja lil mulej illi s'issadni għaddej. Kieku tafu kemm batejt u minn xi xaddejt. Jgħidilhom l-istorja ta' meta fil-gwerra kien salva 4 tfal minn taħt id-debri. Għajtulu l-belt u fuq sidru waħnulu medalja. Joħroġa mill-but jurielhom ħaxxa jruħ giddib. Nirringrazzja lil mulej illi s'issadni għaddej. Kieku tafu kemm batejt u minn xi xaddejt. Pawlinu jgħidilhom li hu qatt ma kien mar skola. Kien intefa' fil-forn jgħin lil missieru qalb il-kmira u t-tqiq. U l-lum biex juhu relif għax ma jafx jiffirma. Ikollu jmur ant il-kappillan u jħarbixlu salib. Nirringrazzja lil mulej illi s'issadni għaddej. Kieku tafu kemm batejt minn xi xaddejt. Min ftit min lawn innu tajt li xjuħ m'għadhomx iżjed. Jiltaqgħu fuq l-aħħar tarġa tat-tsuntir. Fettilli nsib lill-kappillan u staqsejtu x'sar minnu. U bħarsa ta' niket dar fuqi u qalli dal-kliem. Giuseppe, Paulino, Carmenu m'għadhomx jiltaqgħu.
Ħari fuq l-aħħar tarġa ta' tsuntir Ħarġ illum jinsabu fej dak li ħabbaw sowa U minn hemm fuq tisma'hom it-tlieta jgħidu l-xulxin Nirringrazzja l-ħin mulej illi issa qiegħed dej qed ingawdi frottiet bagħtija li batejt Nirringrazzja l-ħin mulej illi issa qiegħed dej qed ingawdi frottiet bagħtija li batejt Vera tik emozjonijiet ħelwin, għajmit li ħafna memorji u anka nħu l-opportunità li nsellem hawnhekk lil Enzo Guzman nawguraw li dejjem fajqan iktar ta' malajr. Għaliex din il-kanzunetta Aiden, vera ħellu. Aiden. Għaliex din? Għaliex ta' Enzo Guzman, għaliex din il-kanzunetta? Għanet Enzo Guzman minn dejjem kont niġi ispirat minnu kantan vera bravu u mużika li oġbitni, tuġobna ħafna l-mużika Enzo. U l-pjazza tarħal kienet kif taqbatejt, l-aktar kanzunetta li laqtitni mir-repertorju tiegħu. U nixtieq insellem. Forsi kont tisma' meta kont żgħir ukoll, forsi? Meta kont żgħir ngħid il-verità qatt ma kont smajta, però malli bdejt aktar nidħol fil-mużika mill-ewwel hija kanzunetta tiegħu. X'sa naraw minn għandek minn hawn ftit ieħor? Drakard. Għalissa għandi proġetti f'moħħi bħalissa dejt bl-iskola ovvjament. Irrid neħles l-eżamijiet, però għandi proġetti f'moħħi. Nawgurawlek ħafna affarijiet sbieħ. Għandek bissima vera ħelwa u tagħti sens emozzjonijiet ħelwin u ħadd gost li kellna l-possibilità li nitkellmu ftit. Nawguralek ħafna vera mill-qalb. Grazzi mill-qalb. Nsellmulek. Ciao. U minn dik il-kanzunetta ma' Drakard ħamrers u ftit lejrej